Tul din is-sena l-gvern se jkompli bil-governanza fiskali sogħda u li tkompli tkattar il-ġid b'risq il-Maltin u l-Awċin kollha. Sentiment espress mill-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna f'konferenza tal-aħbarijiet dwar it-qassim tal-ġid mill-Baġit 2020. Dal-gvern kellu riċetta li rnexxiet u għandna qed inżommu ma dal-qafas. Din is-sena għandha l-istess qafas illi tagħti priorità t-kabbir ekonomiku, dak qatt ma tista' tneħħeh quddiem għajnejk għax jekk m'għandekx it-tkabbir u m'għandekx il-ġid m'għandekx it-qassam. Miegħu illi l-governanza fiskali, ġifiri għaw min jgħidha li kollok il-finanzi fis-sot, iva, ġifiri li inti ma tonfoqx iżjed mill id-daħal. Fi prezentazzjoni il-Ministru spiega li għal din is-sena l-gvern se jerġa' jagħmel surplus ta' kważi 200 miljun euro u li 0.5% biss se jkun ġej mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp. It-tkabbir ekonomiku huwa mbassar li jaqbess l-14 miljun euro jew l-4.5%. Id-dejn se jkompli jinżel biex jibda jmiss l-40% bħala proporzjon tal-ġid nazzjonali, dan f'kuntrast ma' situazzjoni fl-2013 meta kien telha kważi 70%. Il-professur Cicluna spiega li tkabbir ekonomiku huwa xprunat b'tisħif setturi eżistenti bħat-turizmu u l-manifattura u oħrajn ġodda bħall-Internet of Things, l-intelligenza artifiċjali u l-e-sports fost oħrajn. Dan flimkien mal-miżuri tal-Making Work Pay sabiex tiżdied il-partiċipazzjoni tan-nies fid-dinja tax-xogħol. Cicluna stqarr li l-irwol ta' kull budget ikun li jqassam il-ġid miż-żieda fit-tkabbir ekonomiku bl-aktar mod ġust biex kulħadd igawdi minn livell ta' għajxien ogħla. Il-bżonn ta' dak huwa differenti minn ta' dik, minn ta' dak li veri sa' affarijiet żgħar illi dak li għuna dakum iva importanti, per eżempju li kollok tarbija jew tad-dotta tarbija, jibatlek rigal il-gvern, xaġa żgħira, imma sabiħa. Il-Ministru Cicluna elenka bosta miżuri fostom dik li ġenituri ta' tfal li jibatu minn martrari u b'diżabilità severa ikunu eżentati sa' massimu ta' 8 snin bolol. Din fost xieren ta' miżuri li l-iktar persuni li għandhom bżonn b'allokazzjoni ta' madwar 80 miljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.